Roberta Bela għandu obbligu li jara min kien qed jitħanżer u jieħu azzjoni. Iżda kif jista' jagħmel dan meta fl-istess perjodu ta' ċezz u stess kien jaqla 17,000 euro fix-xahar minn xogħol part-time. Dan kien il-messaġġ li wassal is-Segretarju Ġenerali tal-Partit Nazzjonalista Michael Piccinino meta ndirizza konferenza flimkien mad-deputat tal-Partit Nazzjonalista Claudette Buttigieg. Michael Piccinino qal li Rosien Cutajar kellha terfa' responsabilità minħabba li qalet li se tiġi taqgħu tqum u tħanżret. Iżda huwa fakkar li din l-azzjoni mhix biżżejjed għaliex Roberta Bela għandu obbligu li jara għal min kienet qed tirreferi Rosien Cutajar. U saqsa kif jista' jagħmel hekk il-Prim Ministru meta Roberta Bela f'dak il-perjodu u wkoll kien qiegħed jitħanżer. Kif jista' qatt Roberta Bela iwaqqaf lil dawk illi kontinwament sal-lum għadhom qegħdin jitħanżru minn flus il-poplu. Meta hu stess tħanżer u kienet jieħu 17,000 euro fix-xahar għal xogħol part-time, meta ħafna nies li qed isegwuna llum qatt biss taqalgħu dak l-ammont ta' 17,000 euro mix-xogħol full-time tagħkom f'sena sħiħa. Min-naħa tagħha deputat tal-Partit Nazzjonalista Claudette Buttigieg sostniet li huwa diffiċli sabiex Roberta Bela jkun b'saħħtu ma' ħadd ieħor li tħanżer meta hu stess tħanżer. Claudette Buttigieg saħqet li Roberta Bela qed jinsa liż-żgħir għaliex hemm kategoriji ta' nies li ilhom żmien twil jilmentaw fuq nuqqas kbir ta' riżorsi fosthom l-infermieri, il-pulizija, l-edukaturi u anke ħaddiema fis-settur soċjali fost kategoriji oħrajn. Ħadd mill-ħaddiema ma jemmen illi l-Partit Laburista jirrappreżentah huwa tal-klassi tiegħu. Roberta Bela moħħu biex jiddefendi lill-kbir u mbagħad jeddet liż-żgħir bħalma jagħmlu l-bullies, jinsa liż-żgħir għax mhux importanti, japprofitta ruħu miż-żgħir. Giulia Falzon għal Net News.